Fl-ewwel seduta parlamentari wara l-film li għaddew sar magħruf li l-kumpanija Brażiljana Odebrecht għalqet il-bib tagħha f'pajjiżna, il-Gvern raġanaqas milli jagħti tarif bażiku mitlub minnaħa tal-Oppożizzjoni. Fi seduta parlamentari ta' tnejn filgħaxija, id-deputati Laburisti Charles Mangione, Gino Kauki u Luċċjano Busuttil staqsew lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi u lill-Ministru Tonio Fenek jgħidu kemm kienet tħaddem nies f'pajjiżna il-Kumpanija Brażiljana, kemm minnhom kienu Maltin u kemm għamlet investiment f'pajjiżna. Madankollu għal darba oħra ma jingħataw ebda tweġibiet uffiċjali għal dawn il-mistoqsijiet. Kif ġara drabi oħra l-Ministru Fenek għal biss illi ser jagħti tweġiba f'seduta oħra tal-Parlament. Minnaħa l-oħra tweġiba mod jiem il-Prim Ministru tkompliet anqal iktar mistoqsijiet. Il-Prim Ministru fi tweġiba tiegħu rrefera għal stqarrija maħruġu mid-Dipartiment tal-Informazzjoni 4 ilu. L-iktar ħaġa stramba f'din it-tweġib iżda huwa l-fatt li l-istqarrija li rrefera għaliha Lorenz Gonzi bl-ebda mod ma titkellem dwar il-Kumpanija Brażiljana Odebrecht iżda titratta l-inawgurazzjoni ta' faċilitajiet sportivi fil-Junior College, xi ħaġa li m'għandhax taqsam assolutament xejn mal-mistoqsija oriġinali. Il-Kumpanija Odebrecht qalqet il-bibien tagħha f'pajjiżna nhar il-ġimgħa u kienet tħaddem biss 4 ħaddiema, tnejn minnhom mhux Maltin, waqt li kienet toopera minn uffiċċju żgħir f'Taslima. Anki jekk skont ma kien wiet il-Prim Ministru, dil-Kumpanija kellha ġġib il-headquarters tagħha f'Malta.